L-involviment tal-President Emeritus Mary Louise Coleiro Preca fil-ħajja pubblika imur lura għal aktar minn 40 sena. Ta' 16-il sena hija kienet involuta fil-politika u tul is-snin servit fl-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista fosthom bħala Segretarju Ġenerali. Mary Louise Coleiro Preca ġiet eletta l-ewwel darba fil-Parlament fl-1998 u servit sal-2014 meta l-Prim Ministru Joseph Muscat ipproponija bħala President ta' Malta. Proposta li fl-ewwel ta' April sabet l-appoġġ tal-Parlament kollu li approva b'mod unanimu biex tkun id-9 President tar-Repubblika ta' Malta. B'hekk fl-età ta' 55 sena, Mary Louise Coleiro Preca saret l-iżgħar President li qatt kellu pajjiżna u wara 32 sena saret it-tieni mara f'pajjiżna li okkupat din l-ogħla kariga tal-pajjiż. Il-ħidma tagħha fil-Presidenza kienet ikkaratterizzata minn ħidma kontinwa qrib in-nies, l-aktar dawk vulnerabbli u minsija fis-soċjetà. Biex bekk komplit twettaq ħidma importanti li kienet dejjem il-qofol tal-ħidma politika tagħha. Bħala President tar-Repubblika, Mary Louise Coleiro Preca bla dubju tiqpa' mfakra għalkemm kienet viċin tan-nies, ma' tfal fl-iskejjel għal pazjenti u l-familji tagħhom fl-isptarijiet fl-Ingilterra, imma wkoll it-tkomplija ta' suċċessi fil-maratona annwali ta' ġenerożità l-istrina fost oħrajn. Biex il-Presidenza kienet iktar minn qatt qabel Presidenza tan-nies u man-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.